Sudanis ta' 28 sena minn San Pawl il-Baħar intbat sentejn ħabs u ġie multat 7,000 euro wara li ammetta li f'Novembru tal-2016 importa kilo droga f'pajjiżna. Abdi Rashida Danguled ammetta l-akkużi kontrih qabel għadda ġuri. Fis-sentenza tiegħu l-imħallef Aron Buġġejja nota kif anke qrati barranin fosthom dak tar-Renju Unit qalu li din id-droga hija klassifikata fost dawk li jagħmlu l-inqas sara u annota wkoll il-pieni minimi brabta ma' akkużi relatati ma' din id-droga u anke rikors konġunt mill-Avukat Ġenerali li talab għal pina ta' sentejn ħabs u multa ta' 7,000 euro. Meta ta' sentenza l-imħallef Buġġejja isu koll il-kooperazzjoni tal-imputat mal-investigaturi u l-fedina penali tiegħu li kienet waħda nadifa. L-imputat ġie ordnat iħallas ukoll 5,000 euro bin-nifs fix-xahar fis-spejjeż tal-qorti. Mara li tgħadda ta' sikkina li s-sieħeb tagħha fil-ċina ta' residenza tagħhom ingħatat sentenza ta' sentejn ħabs. Dan wara li instabet ħatja tal-inċident vjolenti li seħħ fil-11 ta' Jannar ta' sentejn ilu. Dak il-lejl inqal argument jaħraq bejn l-akkużata u s-sieħeb tagħha li jeskala sal-punt li l-mara legatament qabdet sikkina, attakkat lil vittma f'sidru u kkaġunatlu ġrieħi gravi. Il-kundizzjoni tiegħu ġiet iċċertifikata bħala kritika iżda eventwalment huwa rkupra. Kemm kif ukoll is-sieħeb tagħha inizjalment qalu lill-pulizija li Libjani kienu responsabbli għall-attakk. Iżda skont il-provi mresqa l-qorti nstabet ħatja u ngħatat sentenza effettiva ta' sentejn ħabs. Minn barra li ġiet ordnata tħallas iktar minn 2,000 euro bħala spejjeż tal-qorti. Fil-qorti komplet tinstema' xhieda brabta mal-każ tal-allegat tixħim f'testijiet tas-sewqan. It-tlieta beda jixed Rodrik Cavallo bħala x-xute ewlieni tal-prosekuzzjoni, immexxija mill-Ispettur Wayne Borch, u qal li kien jingħata istruzzjonijiet dwar kandidati partikolari, u qal li kien jieħu lil kandidati minn toroq mhux daqstant traffikużi biex jiżdied iċ-ċans li dawn il-kandidati jgħaddu mill-eżami. Ix-xut qal li dawn l-allegati każijiet imorru lura l madwar 3 snin ilu u bekk isiba diffiċli li jiftakar b'kelma x'kien intqal. Xed ukoll li minn dak iż-żmien ma komplix jirċievi aktar istruzzjonijiet. F'partit oħra tas-seduta tal-lum l-avukati difensuri ta' wieħed mill-akkużati qalu li dak li ntqal kien spekulattiv. Il-Maġistrat Rachel Montebello li presediet din is-seduta qalet li kien hemm biżżejjed evidenza fi stadju prima facie biex l-akkużati jitpoġġew taħt att akkuża. Il-każ mistenni li jkompli jinstema' f'Novembru.